Brata ta' qatt ta' 4.3% Malta żammet posta fost il-pajjiżi bl-inqas rata ta' qatt fl-Ewropa. Għal darb'oħra kienu l-Ġermanja u r-Repubblika Ċeka biss li kellhom rata ta' qatt inqas minn ta' Malta b'4.2% u 4.1%. Ir-rata ta' qatt f'Malta tibqa' ferm inqas minn dik fiż-żona euro fejn hija ta' 10.2%. Fost 28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea, ir-rata medja ta' qatt hija ta' 8.7%. Skont il-Eurostat il-qatt f'April kien kważi 2 punti perċentwali inqas mir-rata fil-bidu ta' din l-amministrazzjoni. Dakinhar bejn ir-rata ta' qatt f'Malta u dik fil-Ġermanja kien hemm distakk ta' punt perċentwali. Illum dan id-distakk naqas għal 0.1%. Fil-leġislatura preċedenti, ir-rata ta' qatt kienet bħala medja 6.5%. Saħansitra f'Novembru 2009 pajjiżna sa wasal li laħaq rata ta' qatt ta' 7.4% b'distakk ta' 2.6% biss mill-medja taż-żona euro. Illum bejn ir-rata tal-qatt f'Malta u l-medja taż-żona euro hemm distakk ta' 5.9% punti perċentwali. Il-Gvern laqa dawn ir-riżultati u qal li din konferma tal-għaqal tal-politika ekonomika u soċjali li qed iħaddem. Il-Gvern jemmen bisħieħ li l-ġlieda kontra l-qatt trid tkompli. Fix-xhur li ġejjin se jittieħdu iktar miżuri ħalli nkomplu ntejbu l-ħiliet tal-ħaddiema tagħna u bekk dawn igawdu iktar mit-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna, qal il-Gvern fi stqarrija.